13 il-notar ġdid irċivew il-warrants tagħhom biex bekk f'Malta issa hawn 338 notar. Meta għamel il-preżentazzjoni tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici awgura lin-nutara u fakkarhom fir-responsabbiltajiet li għandhom. U fid-dawl li n-nisa jagħmlu l-maġġoranza ta' nutara ġodda, One News tkellem ma' tnejn minn nutara nisa ġodda dwar x'ħajjarhom jażlu din il-professjoni. Huwa mument tant mistenni ilna nistudjaw ħafna għalih issa. Hija professjoni li tant xtaqt li nilħaq fiha. Xi ħaġa qrib in-nies, xi ħaġa prestiġjuża ħafna għalija u ferħana ħafna f'dan il-moment. Hija waħda li iktar tolqot il-gosti tiegħi minn dik ta' avukat. Toġobni ħafna u forsi għalina ma rridx nistemma li forsi għandi xi ħaġa fuq għax aħna nisa, però x-xogħol ta' nutar inti tkun tista' tqatta' ħafna iktar ħin mal-familja forsi jekk compared ma' ċertu avukati u fl-istess ħin ix-xogħol huwa xorta interessanti daqs dak ta' avukat u nħoss li huwa utli daqs dak ta' avukat ukoll. Il-Ministru Bonnici awgura ħidma dinjituża lin-nutara kollha u enfasizza l-importanza ta' rispett lejn l-etika. Huwa appella li kull kelma li jiktbu tagħmel id-differenza u biex bejn dak li huwa sewwa u faċli jażlu dejjem dak li huwa fuq in-naħa tas-sewwa.